L-erba' fjum il-budget. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ċaħat li min huwa bil-paga minima ser jibda l-ewwel darba iħallas l-income tax. Tom tafu li dawk dan il-budget dawk li għedin fuq il-minimum wage qed jiġu ntaxxati? Le, ma nafx li dawk li huma fuq il-minimum wage jiġu ntaxxati income tax jekk qed tirreferi għall-income tax, anzi, ir-rata tal-income tax lil min jgħix bil-minimum wage ma tolqothomx, huwa zero. Mhux qed jiġu ntaxxati ġifieri garanzija. Le, għax għandek it-threshold huma iktar ola mill-minimum wage. L-għada, il-Partit Laburista għamel pubbliċi kalkoli li kienu juru li dak li qal il-Prim Ministru mhux korrett, għaliex il-fatti juru li bil-budget ta' din is-sena persuna waħida li taqla l-paga minima ser ikollha tibda tħallas it-taxxa. Il-Partit Laburista spjega li l-paga minima tammont tal 8,433 euro fis-sena. Għalkemm dan l-ammont ma jaqbis it-threshold ta' 8,500 meta jiżdied miegħu il-bonus statutorju li jingħata bil-liġi, il-qliq annwali ta' persuna fuq il-paga minima se jispiċċa jsir taxxabbli. Il-ġurnal The Times ikkonferma li mill-kalkoli li jagħmel huwa iċ-ċifri ppreżentati minn Joseph Muscato mill-Partit Laburista huma korretti u persuna paga minima ser jibda jkollha tħallas l-income tax. The Times talab ir-reazzjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi li l-ħamis filgħodu bil-kontra tal-iddikjara l-erba' filgħaxija f'inqas minn 24 siegħa biddel il-verżjoni u konferma li bil-budget ta' din is-sena persuna paga minima ser jibda jkollha tħallas l-income tax. Huwa ġustifika din id-deċiżjoni billi qal li tagħmel sens wara dak li skont huwa l-gvern tiegħu tal-persuni l-aktar vulnerabbli fl-aħħar snin. Minkejja dak li l-Prim Ministru qal lill-ġurnal The Times, il-ġimgħa filgħodu stess waqt programm fuq ix-xandir nazzjonali, il-Ministru Chris Said baqa' jgħid li mhuwiex vera li persuni li qelgħu il-minimum wage ser jiġu intaxxati. U allura le, fl-ebda waħda minn dawk il-brackets ma tinqabad bit-taxxa. Iżda għal mistoqsijiet ta' One News, 3 sigħat biss wara, il-Ministru Tonio Fenek ikkonferma li 2000 persuna fuq il-paga minima ser jispiċċaw jiġu ntaxxati permezz ta' dan il-budget. Li hemm 2000 ruħ illi vera biżieda illi tajna u bil-bonus kif qed tajjeb inti allura qed imissu il-bands tat-taxxa